Il-proġett tal-ħab tal-innovazzjoni tax-Xewkija ma kienx ikun possibbli kieku Għawdex baqa' jiddependi fuq fiber optic cable wieħed. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza stampa li matula ġie ffirmat il-kuntratt mal-kumpanija internazzjonali Elettra li se tifrex it-tieni cable bejn Malta u Għawdex. Il-Prim Ministru qal li dan il-proġett b'investiment ta' 3,500,000 euro se jassigura konnettività sigura fil-Gżira Awċija. Fakkar kif tixxurilu tħabbar li waħda mill-ewwel kumpaniji li se topera bil-Innovation Hub fix-Xewkija hija l-kumpanija Nuvil, sussidjarja ta' Google. B'investiment ta' 650,000 euro, din il-kumpanija se tiftaħ ċentru ta' innovazzjoni u blockchain li mistenni jħaddem 35 persuna. Apparti Nuvil se jiftħu mal 15 kumpaniji oħra li bejniethom se jħaddmu ftit anqas minn mitruħ. Il-Prim Ministru spjega li apparti l-impjiegi fl-Innovation Hub tax-Xewkija se tkun estiża żona industrijali magħrufa bħala tal-ħofra. Dr. Muscat qal ukoll li f'Ottubru li għadda tqasmu ma' 3,600,000 euro mill-iskema Microinvest lin-negozji Awċin u qal li l-Malta Enterprise approvat numru ta' investimenti li se joħolqu mal-100 impjieg ieħor. Hawnhekk il-Prim Ministru fakkar kif 6 snin l-ekonomija Awċija ħadet spinta l-qoddim bl-impjiegi f'Għawdex jiżdiedu b'25% f'4 snin. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-mina bejn il-fliegu. Qal li din mhux biss se tejjeb ħajjet l-Awċin li jaqsmu kuljum bejn iż-żewġ gżejjer iżda se sservi wkoll bħala triq għall-investiment barrani f'Għawdex. Il-kap eżekuttiv ta' Elettra Didier Dillard qal li fid-dinja tal-lum il-konnettività hija importanti ħafna. Qal li t-teknoloġija tal-4G u tal-5G saru għodda importanti u meħtieġa għall-lukandi, kumpaniji u residenzi privati. Spjega li fil-waqt li fl-ibliet kbar madwar id-dinja dawn il-cables jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-kumpaniji tat-telekomunikazzjoni, f'ċerti postijiet ikun hemm bżonn l-involviment tal-gvern. U qal ukoll li minħabba li l-kumpanija għandha vapur sorġut fi sqallija, f'każ li jinqalgħu xi ħsarat fil-cable, ix-xogħol ikun jista' jibda fi żmien 24 siegħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.